Fisħana ta' dawn il-jiem id-dilettanti fil-lokalità tal-Marsa qed jippreparaw bħeġġa kbira l-festa li se tiġi ċelebrata l-ħadd li ġej u fl-anniversarju tas 70 sena mit-twaqqif tal-banda Trinità Addisa se jittella spettaklu pirotekniku il-ġimgħa għal ħabta tal-11 ta' bil-lejl wara li jidħol il-marċ tal-istess banda. Dwar dan ħadna l-kumment ta' Paul Camilleri, iċ-ċermen tal-Kummissjoni Trinitarji. Parti mix-show tal-ġimgħa huwa n-nar bl-isem Dancing Colors in the Sky, ilu di madwar 7 snin li bdejna dan u kull sena jiżdiedu id-dilettanti tan-nar jiġu jaraw da show. Plus hekk waqt il-marċ famuż tradizzjonali tal-ġimgħa flaxija ikonna sorpriżi. Waħda minnhom hemm il-Fundu Spizju huwa magħmul ġdid, għandna żewġ sorpriżi oħra waqt il-marċ u nagħlqu wara din il-ħaġa sabiħa li konna tan-nar nagħlqu fuq il-planċier ġejja id-Dropout DJ Brass Band. Dan l-ispettaklu pirotekniku sinkronizzat mal-mużika se jkun mhux biss imtella minn fuq il-bjut tal-każin tal-banda, iżda se jkun hemm nar tal-ajru li se jkun mal arblu tal-istess każin u kif ukoll ma' numru ta' arbli sekondarji. Dan l-ispettaklu se jdum għal madwar 20 minuta kontinwa flimkien madwar u wirja bil-laser minn fuq il-bejt tal-każin. Intant, qabel tlaqna mill-Marsa, innutajna wkoll ammont kbir ta' volontieri Marsin li komplew iħejju għal festa ta' Trinità Addisa.